Inti taqbel mal-Prim Ministru meta kien qal li jekk xi ħadd jinqabad jikdeb f'dan l-iskandlu għandu jirriżenja? Diġà ddikjarajt li il-Prim Ministru se jieħu deċiżjoni fuq il-fatti li jkollu qudiemu u għabbaż dawk il-fatti u s-sentiment tal-pubbliku dwar dan il-każ, il-Prim Ministru jieħu deċiżjonijiet tiegħu. Però l-istoqsija tiegħi kienet jekk taqbilx mal-Prim Ministru li kien qal li jekk xi ħadd jinqabad jikdeb kollu jirriżenja. Iva fil-fatt ħajċekkja il-Prim Ministru ħajara, ħajkollezzjona, ħajkollu qudiemu l-fatti. Qed insaqsik propjament għaliex Ministru Konrad Mizzi kien qal li fetaħ il-kumpanija fil-Panama għal Family Assets u l-Prim Ministru kien hemm tant li kien qala wkoll fit-25 ta' Frar l-Università kien qal li fetaħ il-kumpanija Konrad Mizzi għal Family Assets mill-Panama Papers, ġifieri mhux il-medja, ġettajt il-medja, mill-dokumenti li importanti, ġifieri li xtajt il-medja huwa importanti. Però terġgħu tajt il-Panama Papers qalu li l-kumpanija ma nfetħitx għal Family Assets imma nfetħet l-ewwel għal senserija, mbagħad brokerage, mbagħad consultancy, mbagħad f'karti oħrajn der li nfetħet għal recycling u għal gaming. Ma ntqalitx il-verità allura għax mhux għal Family Assets il-kumpanija nfetħet, ma taħsibx li allura hija bażi biżżejjed skont dak li qal il-Prim Ministru stess li Konrad Mizzi għandu jirriżenja allura? Huwa bażi biex inti jkollok il-fatti quddiemek. Naħseb illi meta tiġi tieħu deċiżjoni tikollok fatti oġġettivi, il-Prim Ministru ħajkollu l-fatti qudiemu bis-saħħa ta' audits magħmulin minn awtoritajiet jew entitajiet awtorevoli illi ħajpreżentawlu il-fatti oġġettivi qudiemu il-Prim Ministru abbażi tal-fatti mhux abbażi tal-udit jew xi smajt. Emails emails velati fil-Panama Papers, fatti ġifieri, available għal kulħadd. Abbażi tal-fatti kompleti, il-Prim Ministru jkun jista' jieħu d-deċiżjoni tiegħu. Ma l-audit mhux ħajħares lejn jekk għal x'mod Konrad Mizzi mbagħad irriżulta x'mod ieħor fil-Panama Papers. Forsi jiena nitkellem hekk għax jiena għamilt ħafna snin naħdem ta' avukat. Allura naf kemm importanti li jkollok il-kollezzjoni sieħa tal-fatti oġġettivi quddiemek biex imbagħad wieħed jieħu deċiżjoni. U naħseb li d-deċiżjoni tal-Prim Ministru hija qlija ħafna illi hu jieħu deċiżjoni meta jkollu l-fatti kollha kollezzjonati flimkien miġbura qudiemu b'mod professjonali, però l-Prim Ministru qal ukoll illi apparti l-fatti li ħajkollu qudiemu ħajħu nota wkoll ħajħu konsiderazzjoni, ħajiddeċidi wkoll fuq is-sentiment tal-pubbliku hemm barra. Ġifieri ma taħsibx li huwa fatt biżżejjed illi Konrad Mizzi l-ewwel qal li fetaħ il-kumpanija l-Family Assets imbagħad wara mill-Panama Papers ħareġ illi mhux għalhekk, dik għalik mhux biżżejjed ġifieri. Huwa kruċjali f'affarijiet bħal dawn li meta tieħu deċiżjoni jkollok il-fatti kollha miġburin quddiemek b'mod professjonali. Ġifieri mhux biżżejjed qegħdin naqblu. Min nies illi jifhmu f'dan ix-xogħol li jagħmlu x-xogħol tagħhom biex imbagħad tieħu deċiżjoni. Grazzi ħafna.